Il-verità hi li hemm diversi vittmi ġenwini ta' droga, żgħażagħ mod speċjali, illi qed jintkissru u jinqerdu. Allura derilna li għandna ngħinu noħolqu strutturi ġodda, nagħtu drittijiet ġodda l-qrati tagħna biex persuna illi taqa' fil-vizzju ta' droga tkun tista' effettivament toħroġ minn dan il-vizzju. Huwa dan il-ħsieb li nebaħ bidliet fil-liġijiet ta' droga. Bidliet li qegħdin ikunu proposti f'white paper li l-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici ippreżenta nhar it-Tnejn. Qiegħed ikun propost li persuni li jinqabdu għall-ewwel darba b'pussess sempliċi ta' droga u minorenni ma jitresqux quddiem qorti kriminali, minflok jitresqu quddiem Kummissarju għall-Ġustizzja. Dan jingħata l-poter li jagħti twissija u jew multa amministrattiva jew jirreferi l-każ mill-ġdid lil bord speċjalizzat. Bord ta' natura soċjali li jiddeċiedi dwar it-tip ta' għajnuna li għandha tingħata lill-persuna. Huwa propost li l-każi kollha għandhom ikunu deċiżi fi żmien 3 xhur minn meta l-persuna tinqabad mill-pulizija. Skont dak propost huwa meta l-kundizzjonijiet stabbiliti mill-bord ma jiġux rispettati li l-każ għandu jkun riferut lil qorti tal-maġistrati. Persuni li jerġgħu jinqabdu għat-tieni darba jew aktar jiġu riferuti lil bord awtomatikament. Għalhekk fil-każ tal-kannabis biss dawn jibqgħu jidhru quddiem il-Kummissarju. Fil-każ ta' traffikanti ta' droga li ma jabbużawx mid-droga huma stess, is-sistema tibqa' kif inhi fil-preżent. Fir-riforma qed jiġi propost li jitwaqqaf buro għall-immaniġġjar tal-assi indipendenti fejn il-qlieħ tal-kriminalità jiġi rkuprat mill-Gvern. Ir-riforma titlob li s-sejba ta' droga fl-iskejjel jew postijiet li attiraw liż-żgħażagħ għandu jkun ikkunsidrat bħala pussess aggravat, filwaqt li l-abbuż ta' drogi quddiem minorenni wkoll ikun meqjus bħala aggravat. Is-sejba ta' droga fil-faċilità korrettiva ta' Kordin għandha tibqa' tiġi trattata bl-istess mod. Ir-riforma tipproponi wkoll numru ta' inċentivi għal dawk li jikkoperaw mal-Pulizija. Il-Ministru Owen Bonnici saħaq li l-White Paper bl-ebda mod m'għandha tkun interpretata bħalli kieku l-Gvern huwa favur l-użu ta' droga legali. Però saħaq li l-enfasi m'għandix tibqa' fuq il-kastik iżda fuq ir-riabilitazzjoni u kura tal-vittmi ta' droga. Sostna li hemm bżonn ta' bidla fil-pieni li nataw lill-vittmi u tiddaħħal proporzjonalità fl-loti tas-sentenza. Aħna jidrilna li hemm ċirkostanzi fej persuna ikun ħareġ mill-vizzju, ikun irriabilita ruħu, ikun bena familja, ikun sab ix-xogħol li ma jimmeritawx li dal-persuna bil-fors tmur il-ħabs. Aħna jidrilna li għandna nafdaw il-qrati biex fil-ġudizzju tagħhom, fl-aqal tagħhom, jaraw li dak il-persuna tingħata opportunità il-famuż tieni ċans. Il-Gvern biħsibu jressaq abbozz finali quddiem il-Parlament qabel it-tmiem tas-sena 2014.